Id-Direttorat għat-Talim tul il-ħajja u impjegabilità taħt il-Ministeru għall-Edukazzjoni nieda il-prospett għal korsijiet tat-talim tul il-ħajja li huma infassla biex itejbu il-ħiliet tal-individwu u fl-istess waqt iwittu it-triq għal opportunitajiet ġodda potenzjali aqwa u aħjar. Matul is-sena li għaddiet il-fuq minn 7,000 student gawdew minn aktar minn 400 kors li offri id-Direttorat għat-Talim tul il-ħajja. Is-Segretarju Permanenti Matthew Vella spjegalna aktar dwar il-firxa ta' korsijiet li qed jiġu offruti u fl-istess waqt ħeġġeġ lil kull min jixtieq jimraħ fil-ħiliet tiegħu biex jaħtaf din l-opportunità u japplika għal xi wieħed mill-korsijiet li huma miftuħa għal kull min għandu il-fuq minn 15-il sena. Tajjeb li nsemmu li qed nużaw metodoloġiji ġodda, metodoloġiji differenti biex bekk inkunu qed nolqtu verament il-persuni bl-iktar mod effiċenti u biex verament ikunu qed jilħqu il-miri u l-potenzjal tagħhom. Tajjeb li nsemmu l fejn jidħol il-Malti u anke l-Ingliż ser inkunu qed nofru courses li huma aktar flessibbli biex bekk dawk il-ħaddiema li jaħdmu bix-shift inkunu qegħdin nolqtuhom u anka nindirizzawhom. Dan qed nagħmluh għaliex irċevejna feedback mill-industrija differenti u rajna li bekk ħankunu qed niffaċilitaw il-bżonnijiet ta' employers differenti u nkunu nistgħu nilħquhom. Daw il-courses ser jgħinu biex il-persuni jkomplu jikbru anka fihom infushom imma jkomplu jistgħu jilħqu javvanzaw ukoll fl-impjieg tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima sostna li bħala pajjiż jemmen kif l-edukazzjoni mhix biss sal-età obbligatorja imma lilin. Irrimarka wkoll li jrid ikompli jsir aktar investiment kontinwu fit-titjib tal-ħiliet tan-nies li mbagħad jissarfu f'aktar opportunitajiet. Dik hija l-viżjoni tagħna, viżjoni li tagħti dan iċ-ċans lil pubbliku ġenerali permezz ta' dawn it-tip ta' courses differenti li huma offruti lil pubbliku in ġenerali. Allura taħriġ li mhuwiex marbut ma' dawk li huma l-bankijiet tal-iskola iżda tmur lilin minn dik li hija l-edukazzjoni obbligatorja. Dan huwa rifless anke fil-istrateġija nazzjonali responsabbli propju minn dan is-settur li ma' strateġija diġà rajna mal-40% tagħha tiġi implementata b'mod immedjat. U allura dan ifisser li l-viżjoni tagħna qed tiġi attwata, il-viżjoni tagħna qed tħalli l-frott permezz ta' ġid fost il-Maltin u l-Awċin kollha. Għal aktar informazzjoni dwar il-korsijiet offruti, wieħed jista' ma jitlifx din l-opportunità u jagħmel appuntament mat-tim fih dan id-Direttorat permezz tal-indirizz elettroniku servizz@gov.mt billi jidħol fuq is-sit www.lifelonglearning.gov.mt jew iċempel fuq il-free phone 153.